Il-Karnival tas-sajf li hu organizzat minn Festivals Malta u din is-sena se jittella bejn il-ġimgħa u l-ħadd li ġejjin f'Buġibba u f'Marsa Skala sar appuntament annwali għal familji Maltin u Għawċin kif ukoll għat-turisti li jinsertaw f'pajjiżna. Lejlet il-ftuħ tiegħu, il-Ministru għall-Kultura l-Artijiet u l-Gvern Lokali, Owen Bonnici, żar lil luħud mill-voluntieri li se jieħdu sehem f'din l-edizzjoni. U qal li l-Gvern se jibqa' kommess li jsaħħaħ kwalunkwe esperjenza kulturali għax permezz tagħhom tkompli tissawwar l-identità tagħna. Kollox u lest sal-Karnival tas-sajf li se jittella fit-tmiem il-ġimgħa li ġej f'Buġibba u Marsa Skala. Din hija opportunità biex il-persuni li jaħdmu fil-qasam tal-Karnival, il-kreattivi bravi tagħna, juru t-talenti tagħhom mhux biss quddiem il-Maltin u l-Għawċin, imma anke quddiem it-turisti li jżuruna. Aħna kommessi nkabbru l-Karnival u nagħmluh appuntament importanti ħafna fil-kalendarju kulturali ta' pajjiżna. F'Buġibba, il-Karnival tas-sajf se jittella l-ġimgħa u s-sibt u se jkun hemm żewġ rotot differenti. Fl-ewwel jum jgħaddi minn dawret il-Gżejjer sal-Akwarju Nazzjonali ta' Malta waqt li s-sibt tibda minn triq it-Trunċiera saċ-ċentru tal-lokal u jkompli mal-promenad. Il-ħadd imbagħad, il-Karnival tas-sajf jmur Marsa Skala fejn se jgħaddi minn triq ix-Xatt sa ħdejn il-Knisja tal-lokal. Wieħed mill-volontieri fl-edizzjoni ta' din is-sena, Rodrik Zarafa, offra toma ta' x'għandhom jistennew in-nies f'dawn it-tliet ijiem. Inna nieħdu seb minn meta beda Karnival tas-sajf, dis-sena ħaddejna l nagħmlu ħaġa ikbar u taqqadna ma' kumpanija oħra tal-Karnival ġifieri li għandhom kumpanija ta' xejn ta' Buġebbuża u għandna ammont sabiħ ta' ġefrina ta' 115. Naħseb rekord għajda l-Karnival tas-sajf u tas-sitwa, għajda l-ammont, għajkenna DJ Armani fuq il-karru, Denġel Armani, ġi għandna ħafna DJ ġifieri il-karru nippreżenta DJ Armani u ejja nitaqgħu mal-nies ħanieħdu peti.